Għan-nies ta' Beppe Fenekadami m'hemmx post għal Franco De Bono u fuq il-midja soċjali fetħula kontra tiegħu biex jgħid li se jittieħdu passi kontra Charles Zammit minn Birkirkara għal diskors ta' mibeda fil-konfront tiegħu l-eks deputat nazzjonalista Franco De Bono għażel ritratt ta' Zammit mal-eks viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-episodju qed juri fid-der raġuni oħra lix fil-Partit Nazzjonalista hemm it-trikki trakki għal tal-Blue Heroes dawk li poġġew lil Bernard Gregg kap m'hemmx post għal De Bono fil-partit, tant li dwaru kiteb anke blog Manuel Delija. Iżda l-oħrajn Franco De Bono għandu jerġina ta' ċans mill-partit. Qed jidher ċar li Bernard Gregg qed jispiċċa bħal qasba tixxejjer marriħ bejn dawn iż-żewġ fazzjonijiet fejn daqqa jagħmel pass naħa u daqqa jagħmel pass in-naħa l-oħra. Fil-fatt wara li resqu bħala wieħed mill-ismijiet papabbli għal chairman tal-Awtorità tax-Xandir, Simon Merċieqa qallu fuq il-blog tiegħu li jekk tassew irid juri sinjal għandu jassigura li Franco De Bono ikun kandidat. Iżda man-nies ta' Simon Busuttil u Beppe Fenekadami din ma tantx tinżel tajjeb u skont status ta' De Bono nnifsu dan ċertu Charles Zammit instiga vjolenza fiżika fil-konfront tiegħu f'ċett partikolari. Dawn mhux spoofs, dan hate speech ikraħ u veru, kiteb Franco De Bono. Dan Charles Zammit u qarib ta' Simon Busuttil, l-eks kap nazzjonalista u martu kunsilliera nazzjonalista f'Birkirkara fejn jikkontesta Beppe Fenekadami u f'dan kollu reġa' fetaħlu Manuel Delija ta' Repubblika li fil-blog tiegħu kiteb dawk iż-żewġ battuti fuq in-nuqqas ta' ġudizzju ta' Bernard Gregg. Tfakkira żgħira li jew jisma' minnhom jew ikollu l-problemi. Din mhux l-ewwel darba li ntbagħtu dawn il-messaġġi u finalment Bernard Gregg dejjem ħadd triq ta' Repubblika u l-Blue Heroes fi kliem sempliċi dawk li poġġewh kap